Illum tillum ċar. Għallina xin baċċol. Overtime jew? U jem mux kull-jum u kolli santa overtime. Ma s-soltu maddumx. Għax il-soltu jipponċa li xaħat minn sħabi, ma l-lum li mallem kellu għabtit jitkessa xoqabat maħna, u kelli neqbem sal-axħar. Jitkessar għasammek sal-ħin? Mux għak dejjem suppost jgħamil? Sma li jħor il-ħaddim tas sena tkellem, li mallem kellu bżon jisimak biex taxxaqni. Għata, tibdewx tiġġieldu. Mux dajret jelaba tal-bravu. Int tejra li xin nista niskarta u inti le. Jien nejra lik. Kem sejr żball? Nejra lik meta għandi ġob ta' preġu bħal dak u lejtini sodisfazzjon. Sodisfazzjon dak di jibnadda fil-patelli. Għansa ngħidlek x'nagħmel. Kellu bżonn il-ġob li għandek int, importanti daqs tiegħi. Li bħalek, noqgħod nott il-faħam waħda waħda. Tiġeb il-paroli għaw il-lejla. Għata, wassajt il-numri. Naddu issa n-numri li telaw illum. Dawn kienu n-numri 3, 16, 25, 36, 42, 3, 16, 25, 36, 42. Nixtiequ narfu lill-pubbliku li ħadd ma qata l-5 numri, għalhekk il-premju għal-ġimgħa d-dieħla se jkun ta' mhux anqas minn 240,000 lira. 240,000 lira. L-ewwel ħaġa li nagħmel imur quddiem li mallem u nfaqqalu waħda biċ-ċarter kara fuq it-tambur ta' wadnejja. Mbagħad naqbad iktib ta' xogħol nbellaħħulu. U nieqba sejja nixtri jott. Jott? Ma ninti xi darba kont dilettant tal-baħar? Ma kontx imma b'dawk it-tip ta' flus insir. Jott bil-kru kollu nisa. Leġ bahar. Il-bahar mus sod. ċaġa fuq l-art. Jekk nerbaħ jien, karozza ta' kisa nixtri. Li jitkisaħ nafu memx għalfejn tirbaħ. Ħallini tellifnix. Et nara. Karozza li minn fejn għaddi, kulħadd iħares leha. Ħajtek kollha s-suq il-karozza. Jekk teqba se tibqa' s-suq. Min għallek li sensu għajjien. Namilkom din. Bewsa tuni bewsa. Kapitan Speed. Al casino Halini. Għettajtu ċoċati, għaxek għandek t-investi, investi fil-sot. Tkellem iċċaqnu, u fiex ħat investi kieku? Fil-bini. Jek t-investi fil-bini, il-valur qatt ma jinżel. Kieku jien, nixtri villa, bil-pool jek sabiħa. Ija, pissa, t-ġarbek jien. Oh, kwita. Xerra nafti ċampanja jien. واحدة لي واحدة لي واحدة لي. Cheers.
Għattajtux. Kif timbidillek ħajtek bil-flus? Anke kien iskunu jafu li għandek il-flus, tagħmel differenza. Tiċċajta, Kuħat jibda jismak u jsellimlek. Imma mhux lilek lilek ma jselmu lek. Għalix? Għax jafu li xorta m'għandhomx ċans tieħdu xejn minn għandek daqs kemm intqammil. Daqskom galantom jien. Li kum għandix l-ispejjeż li għandi, jien kull jum fis-sakra toħorġu minn hawn ġew intom. Mela mnalla għandek l-ispejjeż għax kieku taħraqulna l-fwiet. U għax ispejjeż huma. Dejjem taqgħod bl-ispejjeż. Mhux kulħadd għandu l-ispejjeż. Kulħadd għandu l-ispejjeż, u min għandi spejjeż iktar minnek l-ewwel wieħed. L-ewwel santu ħaġa dik toqgħod mal-mamma u għandek kontijiet ta' dawlu ilma. U t-tieni ħaġa għandi ħafna iktar spejjeż minnek dejjem bin-nisa miegħek. Qed narak jien bin-nisa mdellin monqok. Jien m'għandix it-taksi. Dik hi Samara, fnietni bl-ispejjeż. Taf x'inhi d-differenza? Li ma tgergirx bħal-mara. Qed issemmu l-għar żewġ affarijiet. Id-gergir u l-ispejjeż. U jien għandi minnhom bil-kwantità ħanejdilkom. Għall-ispejjeż it-tfal taħija ħadd ma jgħaddihom. Għax il-ħin kollu jridu. U għad-gergir ħadd ma jgħaddi l-mara taħija daqs kemm tgor. Kemm sejjer żball? Il-mara taħuk lanqas biss tibda medwar ta' tgergir. Dak mhux il-mara taħuk biss jeleb imma jirbaħ kull kategorija ta' tgergir li teżisti. U ħallina minnek ċal, id-gergir tan-nisa ma xar minnu. Intom se tibqgħu sejrin hekk. Isma'. Aħna se nagħbu xi ħaġa bisab. Tix nieħdu erba' biljetti bejnietna. Mek nilabbu bejnietna mbagħad ma rridux naqsmu jekk nerbħu. Le tgħodhom waħdek. Proset kemm min taref. Mhux ovvja. Ma jkollna aktar ċans nerbħu. Ma jekk nerbħu rridu naqsmu bejn 4 u ma jifda xejn. Kif ma jifda xejn? Mela 60,000 mhux biżejjed għalik. Kemm int grass. U b'60,000 sa tagħmel illum. Laqas biss tibda. Għalajdlek, fil-każ semek nieħdu jiena. Happy? Ej, ma sampni bid-daħ. Ejja ħanajdilkom jien kif nagħmlu. Nieħdu żewġ biljetti tagħna tas-soltu. Mbagħad nilagħbu tnejn bejnietna, tajjeb hekk? Ver asħaq qed naħli l-bżiq ma' dak. Ara se nagħmlu. Noħġa xalliri kull wieħed? Għax għalliri. Għalfej, għax għalliri, mlaw kull mobbi biljetti ma xalliri. Allura, jkollna żjed ċans nerbħu. Mhux biljett wieħed irid jerbaħ, għax ħaq nofqu dal-flus kollha. U ejja ċal, din mhux ta' darba. Qatt ma telad daqshekk. Ejwa kollu s-saw, nilabu għax għalliri kull wieħed mela. Isma' went. Taf li meħtin nixtamel jek tirbaħ int. Suq lej Monte Carlo. Your beds and leave tonight. Don't take your time. Gotta move. ċampanja? Tidu ftit ċampanja? Ejja, ftit ċampanja qalbi. Inti tiħu ftit pupa. Xorbu xissemmin fej. Xorbu. Su għal-kazino, tlaqna. Gran cartel, taxi voy para donde estés. Puedes ver, trabajar, no es tan fácil en este lugar. Ejwa, ċarbek jedek, kwieta, moħħok fit-ċaj, kwieta ftit. ċampanja, jisa ċampanja. Għamlina ftit ċampanja, ħani xorbu. Ċelebraw. Għalli għalik. Dikalija u dikalik. Sakes, viva. Iċċed. Allura, se tagħmlu settun il-flus ħalli għadha mmur nilagħbu? Il-forsi l-lum tridhom il-flus. Ma tistax tiġborhom għada. Għax hekk niġboru magħda, ikolli nilagħbu pitada. U pitada jaqgħu ħafna nies. Jaqgħu m'għandekx għax liri fuq hekk. Niżgur li għandi 10 liri, xi ħsibni li meqgħed bil-ġoħħ għalek jew. Mela laħħa ċali. Aha, kif. Għala verta għala bid-dinja ta' taħt fuq. ħaġa bħal din għadni qatt ma rajt. ċans jagħti 10 liri. Ja ma tiflax. Ħadd xi xemxata?
Jew kell xi ħaġa ma taqbilx miegħek. Allura dwar, se tilab xi 10 liri magħna? Se nlabu 5 numri forse nerbħu kemm xa flus. Ġobni l-idea, smajt li tila mhux ħażin. Mela kħatet jitlef moħħu? Lina xie sibtuna boloħ? Noħorġu l-flus għall-lob. Sek ġera, kemm se toħodha bi kbira? Skur li noħodha bi kbira. Int fejn qatt ma toħorġ lira mill-but, se toħorġ għall-lob? Messek x'tistħi. Istħi għalfej. Mhux biex nirbaħ qed nagħmel. Tirbaħ. Tarmu fluskom tkunu. Ma tindunawx qed tiġu manipulati. Qatt ma tintrebaħ ġimgħa wara ġimgħa biex in-nies iktar jilagħbu. Taf li hawn min jibqa' bil-ġuħ biex ikun jista' jilgħab? Għandu x'għandu x'jaqsam. Skur li għandu x'jaqsam. Il-vizzju jirkbek. Ara, issimgħu minni. Tilabux u tirfu żgur. Isma' kulħadd trid kollu daqsxejn tama fil-ħajja ta'. Min jgħix bit-tama, imut bil-pena. U intek sa tmut bil-pena għax jekk nerbħu laqqas ċentesmu ġidda mantuk. Għotimna rasek, issa tirbaħ. Imma xi ħadd irid jirbaħ. Forsi jkun il-biljett tagħna li jitla'. Allura, Karen, se tagħmel? Se tilab xi 10 liri magħna? Għamel int, Karen. Kollox flusek tkun tarmi. Aħjar le, jien minix imdorjan il-għar. Imma kemm minn defsa? Kif trid tindaħal f'kollox? Jiena l-aħjar taħat ngħidilha biex ma tispiċċax bħalkom. Xi tittejt biha di tispiċċa bħal aħna x'għandna ħażin. Bħalkom. Bla valuri ta' xejn. Kont sa ngħidlek bla xiex nispiċċa. Ejja, imxi għal-komplu. Min possibbli qatt ma tiġik il-ħajra li tilab, qatt ma toħlom x'tista' tagħmel bil-flus. Mela ma nixtieqx. Mhux kulħadd jixtieq imma l-ħolm ħaġa u realtà oħra. Billi toħlom ftit kultant fiha ħażin. Ma fiha xejn ħażin. Missan billi noqgħod noħlom biex noqgħod nixxenna. Ir-realtà dik li biex ikollok il-flus, trid taħdem u tistinka għalihom. Imma kultant huwa sabiħ li taħrab mir-realtà. Aħna rent kieku jkollok il-flus x'tagħmel. Ħaġa ngħid jien. Issa billi jkollok il-flus u ma jkollokx l-imħabba l-kuntentizza. Minn daqshekk minn tixtejt ħażin. Issa billi jkollok il-flus u ma jkollokx saħtek. Aħseb wara ma jkollokx flus u ma jkollokx saħħa x'tagħmel. Bil-flus forsi tipprova tagħmel xi ħaġa. U ma jfissirx li ma jkollokx flus, se jkollok il-kuntentizza u l-imħabba ta'. Ixini, meta għandek il-flus, tipprova ssolvi xi ħaġa. Il-flus iġibuk skjava tagħhom. U mingħajr flus tkun skjav tax-xogħol. Karen. X'ġar issa? Le xejn biex ngħidlek li uħtok. X'ġralek kemm tidher imbabqa'? U mhux dan lanqas toħlom ma tista' bih. X'ġifieri? Għax dak kont se nilaf xi ħaġa tal-flus mal-klikka u għamil plejtu sħiħ, il-paraboli kollha għalhom li. Allura, daqshekk x'fiha ħażin? Mur fehmu. Jiena l-ġid tiegħek qed ngħidlek. Bil-lob qatt ma tkun rebbieħ. Kieku jien nixtri biċċa ta' annimal daqsix. Ma kontx taf li dilettanta tal-annimali. Tar kif kulħadd jugost joħlom minn barra int. Sam billi toqgħod toħlom x'tieħu bil-ħolm. Tieħu dak li ma tuħux fil-ħajja ta' kuljum. Tlaqna bil-motor. Titrex il-helmet!
ċaħat ħalla banana, użlaqt fiha. Nispera nkun nista' nimxi għax ħażin tispiċċa. Ajba. Li ma kontx tisħin, tkun ma Ma nistax tisħi għal toħod il-banana. U li ftaħ daqxej, ma nemġax inqowwel. Ejja, niftaħ jien. Thank you, hey. Nofsu fuq ġibtuli. Xuf li minnu għaw. All right. ċabdew jew, Dal-waqti, ma waslu biex, Faħna, men. Takka Illum nerfu, żgur. Jemma naqra ħej għax jinġib Araxġib, Mela ħallin zadajim, ha? Tommi. Il-Madonna tal-kram li titħol għalina. Mela ufti u tiħor nafu nkunu sinjuri! Jurik ma. Ejja, jollilu xajtilaw. L-ewwel numru għal din il-ġimgħa u n-numru 17. 19717. M'għandix. Issa naraw il-numri jitħawdu ġewwa durna u jitlattini numru għal-num li huwa n-numru 5. Number 5. Il-numru 5. Fil-waqt li l-membri tal-numri nistennew biex m'għandekx. Għazina ġejjata. U għek t-tilet numru huwa n-numru 24. 2 and 4, 24. Għaddi. 24. Issa t-tilet tar-raba numru. Raba numru għal din il-ġimgħa huwa n-numru 9. Issa jmiss il-ħames u l-aħħar numru. 15 da mela Il-voċi issa jduru fl-urna u l-aħħar numru għall-lum huwa n-numru 16. Il-numru 16. Ġretna Ġorġ, bid-dali tidaj. Kosta ġejt fis-santa vera kollu t-tortiek. Issa minn xi ħaġa. 5, 24, 9 u 16. Kemm il-elf lira rbaħtu sissa? Tal-waqt nkunu sinjuri boys. Wieħed bit-tlieta ma rbaħtu. 40 lira down the drain, mitlufa. Spera tal-libtu xaħġa l-lum. Ent, Pier, ma mis-60 sti. 10 liri minħal ommok mar anzjana fil-bżon. U ent, George, men jaf kem għandek space dik il-karaka ta' taxi li għandek. Tmur tarmi 10 liri, jek? U ent, min jaf kem il-sija titqatta qoddim il-telephone exchange u kem il-telefonata tirrispondi biex taqla 10 liri. Lawrence. U in, Charles? Insomma, ta' xejn ħassu, għax dejjem skartat. Issa żejjed. Jekk taħseb li jent. Xi għanġlu għam is-sema, tittelabot għaddejx ta'tel-eżempju. Ekk irridu nilabu 10 liri. L-importanti li ma weġġajna l-ħadd u ma lħaqna sali bħadd. Xi tittek biha din? Taf xirrid ngħid biha, tittelabot għaddejx u bagħok fin-nies. Anza ngħidlek x'nagħmel. Nixtiequ ninfurmaw it-telespettaturi li ħadd ma qata l-5 numri. Nirrepeti, ħadd ma qata l-5 numri. Għalhekk il-premju għal ġimgħa d-dieħla se jkun ta' mhux anqas minn 380,000 liri Maltin. Il-ġimgħa d-dieħla 20 lira nilagħbu, 20! Ħuta ma saqajk. Ilabu l-paga kollha, xi importani. Ilabu kienkom daqshekk stupidi. Ej, bissa naraw minnu stupidu, int ma tilabx għax beżżija. Ole, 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 Irridu naraw sa nagħmlu biex impaħtu. Guardax għazziżni b'dal ħafna kritki. Għandu ta' xi paroli żejjed xi kultant ta'. Xi kultant George, il-ħin kollu għandu l-paroli żejjed. Dak jagħmel hekk għax jirrispettana. Ma jirrispettana xejn. Ara ma rridux irrispetti hawn. Dal-għodu kelli għattit nifqaw. Mux biex nuri kemm kien saħta, imma kont mejjed biex insabtu. Kalma Ġorġ l-affarijiet mhux hekk. Irridu naraw kif sampattu ilu, u bis-serjetà rridu naraw kif sampattu ilu. Min sapattuwa? Mux is-soltu li l-Edward dejjem jara kif ħajami biex jagħmilek ħajtek infern. U ejja taġġibix. Ta' mux qed jaġġibha.
ċikultant veru jaġġibatti, imma d-darba żgur li le. Saħin daħal, wisfer ma jasawx. Tajdix li għadkom għaddejn bil-bicċa xogħol tal-lotterija għawx. Ma tafx kemm ġan farna int. Għas meta konna morru l-mużew ma jkunu ċanfrunek. Enta għax ma tpattu ilux. Kif nistgħu pattu jien? Għandi dejja jien, ħnajdilkom. Naf wieħed kien jaħdem hemm kont noħroġ miegħu u żgur jirranġanna. Proset, tajjeb. Effi. Għawja għax tixrob Lewis. Ma jħallas l-għolek. Mela għamlu doppju. Għajdlek, Molly. Ġin. Ejja, rajtjom. Għamur ġifrik. Insa tagħmel. Ma tilab xi ħaġa magħna jew. U mhux aħjar le murara x'jagħmel jekk isir jaf. Aħjar nevita ħafna paroli u argumenti. Inta, 380,000 qiegħda għad ma telab daqshekk. Somma bħal dik. Kemm tagħmel xorti biha? Mhux hekk, u kemm tista' tferreħ il-ħaddieħor ukoll. Min jaf x'nagħmel kieku b'dawk il-flus. Karen, se tagħmel? Terġa' toħlom? Iven terġajt, lanqas noħlom ma nista' bik, ħallini trid. Għajs fil-bojt. Da mhux sinjal tajjeb. Jiena l-aħjar tiegħek qed ngħidlek. Affarijiet tiegħek, ekku kif qed tajt int, tiddaħħalx iżjed. Huda wasal. Karen! Ħallini trid. Kemm int fitt. Fit. Ħallija. U għadle, fit. Attibat. Fit. Isa. Defsa. Ejja ċara se jibda. Ġej. Kollox għandna lest. Kollox. Ma kollox. Iva, kollox. Naddu biex nibdew intellaw l-ewwel numru mill-5 numri li għandna din il-ġimgħa. U l-ewwel numru u n-numru 42. 42. Issa għat-tieni numru. Il-tieni numru għallum huwa n-numru 3. Number 3. Missi s-sentlu tat-tielet numru. Il-numru 25. Ġibu l-kom ta' nis, jekk intkom nis, tafu li għaw nis taħtna. Ħallik bil-lif għal-issa ketta mill-tlita! U jekk killu fi bħagġen kifilu, għak il-blok, tanna ħallu għal għajmu. 16. Il-numru 16. Il-proċeduru għall-aħħar darba f'lunna u għedku jitla l-5 u l-aħħar numru. Il-numru 36. Iftħu dak il-ħarbil għandek! Taf kemm il-vjaġġ nagħmel bit-taksi? Xejn. Għax tant se jkollix nagħmel id-dar, not il-flus. U ċek ta' feħal tal-fuq? Fil-bank li taħdem intu ħankellmu l-manager biex jiċċekk is-sarra fundament u l-flus irridu kollha 2 miljard! U jekk taqdina sew, iħallu lek xi ħaġa tips. 2 liri. Isma' ġralkom xi ħaġa x'qed nisma' ħafna jgħat mill-flett tagħna x'ġara. Irbaħ! U kieku laft magħna, jew li kieku ħallik tilab magħna, kont jabbaħ intu ukoll. Is-sarna se jissalva.
Forse nixtu fl-xkum. Anzi, kaxxa xampanja! Nispera li ma jkunx hemm ħafna nista, għax jien niddejjaq kulħadd idur miegħi. Ferka tħabber rasek xejn. Nixtru l-bar u nitfgħu kulħadd il-barra. Għana ħammorru lew kuġi. Jekk ikollok bżonn xi ħaġa. Ixtrija, għax aħna ma nasentuk xejn. Ma niflaħomx iżjed. Ma niflaħx l-arroganza li għandhom. U jien ma niflax li l-sint will għandek. Kieku maċ tlablab, kieku jien illum ferħana u l-baħ maħħom. Ikkalma, għax mi tixet il-raġuna. Il-raġuna. Għalissa kieku għandek. Għandek għandek. Għalissa ċadla jillu. Għandek taċċa għamilla għillu. Laħħa Grizmer. Għalli, ħajjoħu ġofjeħ. Forse xi darba jitallem u jisom dak il-ħalq bil-għandu malu. U ma jgħodx jindaħal. Isma, meta se ngħidulu? Xajt. Għalli, jinfiska sa' kemm jiduna waħdu. Għala, xenu rajtu kif baqa. Laqqas kelma ma felaħiex. Jina sebtu sejt il-ħasħazin kif fjat. Kjara li ħetieħ ma ħaqqawx jew. Għada naħdu għalikum komplu għaddib bieċelebrazzjonijiet. Imma la jinduna mus sejġi għaw tilabla fil-vojt. Jo, tilabla pallura, laqwa li tagħni ħittiexa. Garanzija li għandhom briħak sissa. Jassa, għassa tweġġani fl-axħar. Għadri tagħmel iPad tfal. Trid tkun taf għalfej. Għax għadha jkolli mmur is-supermarket ngħaddi l-prodotti nagħtina tit. U l-ġurnata ta' wara u ta' wara. Kieku labt magħha ma kienx fejn kolli mmur xogħol. U tgħidx Merijiet, mela jista' jkun ma tmux taħdem. U żgur li nista' ma mmurx naħdem kieku nista' norik bħalissa. Iwieqaf ta' xejn. Ejja nirraġunaw bħal tnejn minn nismaturi. Issa kieku rbaħt magħhom, il-flus kienu jqasmu bejn ħamsa. Ma kienx ikollok xi ħafna. Ikolli kemm ikolli, dejjem aħjar mix-xejn. Ti tiftakar li l-flus mhux kollox. Mela x'inhu kollox? L-importanti li tkun b'saħħtek u kuntenta. Imma anke l-flus huma importanti u saħħa bħalissa għandi biex. Iwieqaf da' xejn Karen. Qed tisma' bħali? Qed nisma', imma xorta minn tista' teħlisa tafx. Jaħassal ruħhom mok. Iwieqaf da' xejn. Hemm tape fil-video. Lura milli hemm tape fil-video? Tini moment ħanfehmek, għax naħseb indunajt x'għamlu. Indunajt biex. Tkellem ċara x'minix nifmek u jekk din xi skuża x'min għalik se teħlisa qed jarrali. Le, mhux skuża. Huwa n-numru 16, 1 il-numru 16. Sewa ħsibt. Sambilli hemm. U issa wasal il-ħin tellaw l-aħħar numru għal din il-ġimgħa. Il-boċċi jduru għall-aħħar darba flurna u hekku jitla l-ħames u Jiġifieri dak mhux veru rebħu. Kellhom kollox irrekordjat. Ix mistħija. Sorry Edward, qatt ma ġibt ruħu hekk qabel. Il-flus jagħmlu effett fuq kulħadd. Jibdluk u ma tibqax tirraġuna minħabba fihom. Imma din ipattuha. Issa tara kif ipattuha. Għandi ħabib tiegħi jaħdem mal-Aġenzija tal-Proprjetà. Għada ngħid li jiġi. Ta' forsi ħanni xi postijiet. U jien dik l-musi, u niġi biha. U għent, sara tiddubba xi biletti tal-ajru, ġibu bijak, tajjeb. U Pierre, se tagħmel? Xejn mhux se nagħmel jien. Li naf, li qed intawlu għaż-żejjed issa. Kienet ċejta tajba. Jekk se nibqa' qudiem bija mhux se tibqa' ċejta sabiħa. Isma' ieħor. Vera nsejt kemm kien iċanfrek u jpaċpaż żejjed miegħek. Jek ta' ġej. Money. It's so funny in a rich man's world. Money. It's so funny. Maħna laħwa. Aħna bomba. Jien ġejt l-ewwel biex nifirħilkom tar-rebħa li għamiltu. U t-tieni biex niskuża ruħek tal-inġiba tiegħi f'dan ir-rigward. U jien ukoll nixtieq nifirħilkom, anzi nixtieqilkom dak kollu li tixtieq qalbkom. Imma dil-ħaġa mhux sew inżommu għalina biss ta'. Sinjuri, ftit attenzjoni jekk jogħġobkom. Illum il-ħbib tiegħi għadhom kif rebħu somma kbira ta' flus. Ejja magħhom. Mhux hekk biss. Kulħadd mal-barra se jħallsu drinks lil kulħadd. Għamilhom Lewis. Ejja ħalli xorbu. Kulħadd mal-bar. Intridu ordnaw xil-flus mhux problema għalihom. Xorbu. Issa se nħallas minnkom.
Kont se ngħidlek x'nagħmel. Kellu bżonn il-ġob li għandek inti importanti daqs tiegħi. Le bħalek, noqgħod noqgħod il-faħam waħda waħda. Issa żejjer ta' inċ qed taħseb li xi anġlu waqa' mis-sema, xi qaddix timxi fl-arti ta' dejjem l-eżempji. Qed taħseb li xi anġlu waqa' mis-sema, tittelabo tal-qaddisa u dejjem ta' l-eżempji. Aħna ma ġajna l-ħattek iridu nilabu l-ġallerijat. U l ġenerali. Sebbi li kollok il-flus u ma jkollokx l-imħabba l-kuntentizza. Daqsek m'intix tgħid ħażin kieku. Billi kollok il-flus u ma jkollokx. Isma', ħares tista' ma jkollokx flus u jkollok is-saħħa ta' le. Tista' ma jkollokx flus u ma jkollok saħħa. Aħseb u wara kemm u wara jkollok ma jkollokx flus. Aħseb u wara ma jkollokx flus u ma jkollokx saħħa kemm u wara. Almenu bil-flus tipprova tagħmel xi ħaġa. Isma' mhux inbilli jkollok il-flus ta'. Mhux inbilli ma jkollokx flus u ma jkollokx saħħa ġewwa. Minix nifhmu dawwin. Qed issimmu l żewġ affarijiet. Id-geggir u ma nafxiex. Nisa. L-ispejjeż. L-ispejjeż. Qed issimmu l żewġ affarijiet. Id-geggir u ma dom fi ma nafx. Spejjeż. Ma jgħaddi l-mara taħija daqs kemm tgor. Kemm sejjer żbar il-mara taħuk laqqas biss tibda medwar ta' gergir u dak mhux il-mara taħuk biss jabba. Jgħaddi, jeleb, jirbaħ. Kollha f'daqqa prova ktejdu. Jobba. Kemm sejjer żbar il-mara taħuk laqqas biss tibba. U vera ma timbax il-mara taħuk ħanajdlek. Kemm Wejja, żbar il-mara taħuk laqqas biss tibda medwar ta' gergir, mhux il-mara taħuk biss jgħaddi. Ħares. Konna ċans nermu. Ma jaħasra mhux biljet wieħed sa jirbaħ. Semmi u semmi anton. Prosit. Toġobni l-idea, smajt li tila mhux ħażin. Kulħadd qed jitlef moħħu. Toġobni l-idea, smajt li tila mhux ħażin. Toġobni l-idea, smajt li żelet ħafna. Mbagħad naqbad iktib ta' xogħol unbellaħħulu. Mbagħad neqba' sejjer nixtri jott. Jott. Mint qatt ma kont dilettant tal-baħar? Qatt ma kont dilettant tal-baħar imma b'dawk it-tip ta' flus insir. Mbagħad neqba' sejjer nixtri jott. Beġa xrajtu. Batinejt imbethom xtieħu. Ejda bil-mal. That's the one.